Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li wasal iż-żmien li tiġi reveduta l-formula matematika li biha tiġi kkalkulata l-għajnuna finanzjarja li għati l-Gvern lill-Kunsilli Lokali u dan biex lokalitajiet bħal Marsa u Birżebbuġa li qed ikollhom iġorru pis akbar minħabba l-influss ta' immigranti ikunu mejjuna aħjar. Għandu jsir studju serju sabiex il-formula matematika ta' kif jiġu allokati l-fondi mill-Gvern ċentrali l-Kunsilli jiġu riveduti sabiex jiġu kontatti wkoll l-immigranti li jkunu jgħixu fl-ħar partikolari. Jekk pereżempju għandi l-Marsa u hemm 5,000 Marsi u hemm 2,000 immigranti illegali jgħix hemm, naħseb il-formula għandha wkoll tirrispecchja din ir-realtà ta' dawn il-surplus ta' nies. Herrera kien qed jieħu sew waqt sessjoni plenarja fi Strasburgu li matula tkellem dwar inqas burokrazija, governanza aktar għaqlija u parteċipazzjoni aktar b'saħħitha ta' żgħażagħ fil-kunsilli lokali. U fakkar f'dak li jagħmel il-Prim Ministru Joseph Muscat aktar kmieni dan ix-xahar fi Brussell u tenna li retorika ta' wħud mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea mhix biżżejjed biex tgħin il-Malta u stati oħra milquta direttament bl-immigrazzjoni. Għalhekk l-Unjoni Ewropea misser tieħu passi konkreti fuq dil kwistjoni, il-kriżi ser tkompli tikber u fl-aħħar ser tisplodi. Mistoqsijiet oħra li sarulu minn membri preżenti kienu dwar it-taxxi fejn sista li l-Kunsilli m'għandhomx idaħħlu taxxi u saħaq dwar l-importanza tal-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dwar l-infurzar lokali Jose Herrera qal li bħalissa l-Gvern qiegħed fi proċess li jbiddel kompletament is-sistema li sa issa kienet ibbażata biss fuq multi u ċitazzjonijiet biex igawdu l-kumpaniji privati għaskapitu tal-Kunsilli Lokali u ċittadini. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li s-servizz mogħti minn dis-sistema mhux tajjeb u għalhekk hemm bżonn li jinbidel. Żied jgħid li fi żmien li ġej is-segretarjat immexxi minnu se jkun qed ivara kampanja ta' konsultazzjoni biex abbażi tagħha jipproponi sistema aktar effiċjenti li tħares l-interessi taċ-ċittadini.